Joe Falzon, maruf bħala strongman, madux jagħmel il-bravuri biex juri saħħtu kif kien saftit ta' sninilu. Iżda ta' 86 sena għadu mimli omu fid-darġ kejkna tiegħu f'Marsa Skala fejn għandu bosta tifkiriet u ma jonqos ir-ritratt tal-artist Steve Reeves illi tant jammira. Bl-ispettakli tas-saħħa, Joe kien anki jirriskja ħajtu. U li żed li bażajt f'ħajti jien, però mis-saħħa dejn, meta għamilt ix-show ta' 12 siegħa fuq l-imsiemer iż-żejtun, il-bandura. Hemmhekk rajt il-bambin jien, blu ġieħ l-imsiemer ħeġ jien u jaġġaw jitluli n-naqalora. 12 siegħa domt u jiżżeminawhom in-nies. Bosta kienu l-bravuri biex juri illi kellu saħħa barranija. Ġibet ajruplan, refa karozzi, saqu fuq u karozzi bil-ħġieġ taħtu u żamm żewġ tiżwiemel jiġbduh minn kull naħa. Ġew urina r-ritratti tal-għaxar tit-tfal tiegħu li kienu jagħmlu miegħu l-wirjiet tal-akrobazija. Ġew urina kif kont naħdeħ illi għadu fiżikament b'saħħtu minkejja l-età tiegħu fejn l-eżerċizzju jagħmlu kuljum għax jgħid illi dan itih aktar saħħa u għalhekk jagħti parir lil kulħadd biex wieħed jagħmel l-eżerċizzju kuljum. Meta timxi, 20 minuta. 20 minuta kuljum. Daqshekk, tiġi miżerja. Min jitrenja ma jimraġġ. Ma jimraġġ. Joe jgħin żgħażagħ oħra jsegwu l-passi tiegħu u jagħti pariri lil Dylan Kallus, champion tal-weightlifting u Tony Farrugia. Flimkien ma' martu u bil-pipa f'ħalqu ħdejn il-baħar, Joe Strongman Falzon huwa leġġenda ħajja imnaqxa fl-istorja Maltija.